Il-Kamra tal-Kummerċ qalet kif tirrikonoxxi l-politika dwar il-migrazzjoni tax-xogħol li tnediet tal-konsultazzjoni pubblika pass importanti l-qudiem fl-indirizzar tal-isfidi tal-forza tax-xogħol Maltija, fejn anke tinkludi diversi rakkomandazzjonijiet li huma parti mill-viżjoni tal-Kamra dwar l-iżvilupp ekonomiku sostenibbli. Fi sqarrija ingħad biex il-politika tkun effettiva, is-suq tax-xogħol jeħtieġ li jissaħħaħ, inkluż b'aktar inċentivi għat-titjib tal-ħiliet u appoġġ għall-investimenti fid-diġitalizzazzjoni biex ittejjeb il-produttività. Dan biex kollox ikun integrat bisħieħ fil-Viżjoni Malta 2050, bi strateġija komprensiva fit-tul għall-forza tax-xogħol tal-pajjiż u tkabbir ekonomiku sostenibbli. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet kif tapprova ħafna aspetti tal-politika u titlob biss li xi rakkomandazzjonijiet jiġu ċarati u aġġustati biex ikun żgurat l-implementazzjoni effettiva tagħhom. Kommenti li tat fil-programm sibt il-punt fuq One Radio fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martez Portelli wkoll qalet kif din il-politika ta' importanza kbira u kienu diġà semmiewa bekk u ta' pjaċir li qed jarawha sseħħ. Nemmnu illi hija konsultazzjoni illi għandha potenzjal kbir biex tenna inkomplu ntejbu il-qagħda ekonomika tal-pajjiż. Il-Gvern qiegħed bħalissa wkoll jaħdem fuq il-Viżjoni 2050 illi wkoll hija policy illi pajjiżna għandu bżonn il-bieraħ qabel illum. U dan il-Labour Migration Policy hija waħda mill-elementi illi definittivament iridu jimxu parri passu mal-Vision 2050 u jridu jkunu wkoll parti integrali tal-Vision 2050. Il-Kamra tal-Kummerċ komplit li s-suċċess tal-politika dwar il-migrazzjoni tal-ħaddiema jiddependi fuq 3 komponenti kruċjali li huma t-trasparenza tar-reklutaġġ tad-dejta kif ukoll l-effettività u l-inforzar tal-leġiżlazzjoni fejn mingħajr dawn il-miżuri u sakemm ma tiġix integrata fil-Viżjoni Malta 2050, il-politika mhux se tilħaq il-potenzjal sil tagħha. Bħala Kamra insistiet li kwalunkwe mġieba abbużiva kemm min inħaddem kif ukoll mill-impjegati għandha tiġi trattata u titressaq quddiem il-ġustizzja mingħajr dewmien, fejn qalet li se tibqa' impenjata li taħdem mal-Gvern u mal-partijiet konċernati kollha biex tiżgura l-politika dwar il-migrazzjoni tax-xogħol tilħaq il-mira tagħha. Nhar is-Sibt, Portelli wkoll qalet li dawn in-nuqqasijiet li jista' jkun hemm huma parti minn din il-konsultazzjoni u bekk tajjeb li jkun hemm dan il-proċess biex dawn jittjiebu joħorġu l-aħjar prodott possibbli.